telefonata wara l-oħra, ministeru wara l-ieħor, allegazzjoni ta' korruzzjoni waħda kważi tnessik l-oħra. Persuni li tkellmu ma' Net News fl-aħħar jiem spjegawna kif numru ta' individwi maċ-ċivil qed jinnotaw manuvri mhux mistennija u jisimgħu allegazzjonijiet ta' korruzzjoni f'numru ta' ministeri. Huma rrimarkaw li mhux persuni li huma fil-politika biss huma responsabbli biex titwaqqaf din is-sitwazzjoni xejn sabiħa. Iżda dmir tan-nies imlaħqa fiċ-ċivil li jwaqfu lil politiċi milli jabbużaw. Dan wara rapporti fil-medja dwar abbużi seri anke fil-livell ta' segretarji permanenti fil-Ministeri tal-Gvern li fl-aħħar mill-aħħar jaqgħu direttament taħt ir-responsabilità tal-Prim Ministru Robert Abela. Fost l-oħrajn issemmew allegazzjonijiet ta' abbużi floti ta' kuntratti ta' self-employed lil dawk li l-ministri ikunu jridu ta' parsi jimpjegaw mal-Gvern u għalhekk jagħtu kuntratt ta' xogħol għal 3 xhur biex hekk ma jinqabiss il-limitu ta' 5,000 euro. Wara dan il-perjodu l-istess kuntratt jerġa' jiġġedded. Daqqalulna l-istess sorsi fih innifsu jammont tal-ksur sfaċċat tal-liġi. Fost l-aktar preokkupanti, is-sitwazzjoni f'Għawdex fejn il-Ministru Clint Camilleri jidher li qed jaġixxi bħala bulldozer, ma jagħti każ ta' xejn u jagħmel dak kollu li jirrendilu l-voti, kif propju ġie żvelat il-ħadd f'artiklu ppubblikat mill-Gazzetta Il-Mument. Ħafna qed jistaqsu kif ħaddiema fih dan il-Ministeri qed jibqgħu jaraw infiq żejda ta' flus il-poplu u jonqsu minn dmirijietom li jwaqfu l-ministri milli jibqgħu jieħdu dawn id-deċiżjonijiet li tant qed jagħmlu ħsara. Fost dawn hemm is-segretarju permanenti fih dan kull ministeru li għandu dmir li javviċina lil ministru dwar dan l-infiq ta' flus. Wara jiġi s-segretarju permanenti tal-Finanzi u anke s-segretarju permanenti ewlieni li ma' persuni kollha jidhru li qed jitfgħu kollox taħt it-tapit u jonqsu milli jagħmlu xogħolhom.